Mill-bidu ta' din is-sena sa nofs dan ix-xahar fl-Università ta' Malta kien hemm mill-inqas 11 il-każ ta' serq u dawn huma biss il-każi li ġew rapportati lill-Pulizija. Dan joħroġ mir-risposta tal-Pulizija għal mistoqsijiet ta' Net News fejn jirriżultaw wkoll li 10 minn dawn il-każi seħħew mill-librerija tal-Università u li l-ebda każ ma ġie solvut. Iċ-ċifri juru medja ta' serqa kull xahar, iżda wieħed irid isom f'moħħu wkoll li ċ-ċifra hija aktar inkwetanti għaliex tinkludi wkoll ix-xhur tal-eżamijiet jew il-waqfa tas-sajf fejn l-ammont ta' studenti fl-università ikun naqas drastikament. Iċ-ċifra hija darbtejn dik tas-sena li għaddiet meta fl-2017 seħħew biss 5 serqiet bejn Jannar u Frar ta' din is-sena kienu diġà ġew rappurtati 4 serqiet. Il-problema tas serq mill-Università b'mod speċjali l-librerija ħarġet fil-pubbliku wara li aktar kmieni dan ix-xahar student akkuntattjat lil kmamar tal-aħbarijiet biex titlob l-għajnuna. Dan wara li xi ħadd ħadel għall-basket li fost oħrajn kien fih ukoll it-teżi tagħha. L-istudenti fl-Università ta' Malta ma jitħallewx idaħħlu l-basket magħhom biex ikun evitati li jisirqu xi ktieb u għalhekk irridu jħalluhom fid-daħla tal-librerija. Hawn wieħed isib mal-120 locker li jissakkar imma wkoll xkafef miftuħa illi jintużaw meta ma jkunx tfadal lockers disponibbli. Din iż-żona suppost li hija massa minn uffiċjal tas-sigurtà kif ukoll kameras tas-sigurtà u għalhekk huwa aktar sorprendenti kif is-serq kompla u ħadd ma nqabad. Fid-dawl ta' dan, Net News tkellem kemm ma' studenti kif ukoll ma' sorsi fih dan il-korp tal-Pulizija illi t-tnejn kienu kelma waħda. Il-kameras mhumiex ta' kwalità tajba biżżejjed illi min jisraq ikun identifikat. Studenta partikolari saħansitra għarfitna illi l-mentat dwar dan mal-amministrazzjoni tal-Università iżda nfurmawa li biex jinbidlu hemm bżonn spiża. Saret ukoll talba li jiżdiedu l-lockers iżda r-risposta kienet illi m'hemmx iktar spazju.